Spazju mitluq f'Ħażebbuġ se jinbidel f'wieħed miftuħ u sigur għall-familji, it-tfal u żgħażagħ b'xogħlijiet ta' riġenerazzjoni mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-post ġdid li se jingħata l-isem ta' Ġnien l-Indipendenza sejra l-ħolqien ta' spazji għal attivitajiet komunitarji fosthom għal picnics u basketball court. Waqt li żar il-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia spjega li dak li qabel ma seta' jitgawda minn ħadd issa se jkun aċċessibbli għal kulħadd u joffri post ta' rilassament u mistrieħ. Ma dan fil-ġnien qed jinbena wkoll ġibjun biex l-ilma li jinġabar fih ikun jista' jintuża f'sistema ta' irrigazzjoni u bekk jagħmel il-post aktar sostenibbli. Dan fil-waqt li se tiġi installata sistema ta' dawl moderna biex itejjeb il-viżibilità u s-sigurtà bil-lejl flimkien ma' sistema ta' CCTV cameras. Dan il-ġnien illi safti ċurilu kien spazju mitluq u bla ħajja ser nitrasformawh fi spazju miftuħ għall-komunità fejn il-familji iż-żgħażagħ u t-tfal tagħna jistgħu jiġu hawnhekk jirrilassaw fil-ħin liberu tagħhom. Użar ukoll l-arka ta' Derowan fejn għaddejjin xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Dwar dan iż-żewġ proġetti kummenta wkoll is-Sindku ta' Ħażebbuġ, Steve Zammitlupi. Daw iż-żewġ proġetti se jkunu ta' benefiċċju għal residenti ta' Ħażebbuġ u anke għan-nies li jiġu jżuruna sabiex inkomplu nseħħu l-lokalità tagħna.